Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega fid-dettall il-pożizzjoni tiegħu dwar il-kaċċa fir-rebbieqa. Fost ir-raġunijiet li semma l-Prim Ministru dwar għaliex se jkun qed jivvota iva hemm id-drittijiet tal-Maltin bħala ċittadini Ewropej. Jien dejjem nemmen illi dan il-pajjiż u ċ-ċittadini ta' dan il-pajjiż għandhom jkunu daqs iċ-ċittadini ta' pajjiżi oħra fl-Ewropa. La inqas jekk jista' jkun iktar, imma qatt ma jkunu inqas minn ħaddieħor. Qal li f'dan ir-referendum seta' ħasel idejh anke għax l-aħħar protesta li għamlu grupp ta' kaċċaturi kienet kontra tiegħu. Però il-Prim Ministru sostna li d-deċiżjonijiet ma jħodhomx fuq hekk u esprima l-fema li kwalunkwe gvern huwa b'saħħtu biżżejjed biex jekk ikun hemm min jabbuża jieqaflu. Fid-dinja dejjem hemm kwistjoni ta' bilanċ. Ta' bilanċ ta' sens komun. Qabel ejja nammettu kien hemm sitwazzjoni fejn ftit nies kienu qegħdin jagħmlu wisq li jridu. Dik kienet nejja. Jekk imma titneħħa l-kaċċa fir-rebbieqa li hija diġà kontrollata ħadd tiġi maħruqa. Fuq kollox qal il-Prim Ministru il-messaġġ għandu jkun wieħed ta' rispett u tolleranza. Għax jekk nibdew sejrin hekk kien jdejquni ħafna affarijiet ukoll. Ma mhux għax jdejqu lili nippretendi lil ħadd ieħor ma jagħmilhomx. Hija kwistjoni ta' rispett u tolleranza. Il-Prim Ministru temm bit-twissija ċara ħafna. Jiġri x'jiġri fir-referendum, il-Gvern se jkun qed jara li f'din ir-rebbieqa jinżel pon kbir fuq min jikser il-liġi. Għax jekk hawn min jaħseb li bir-referendum jispiċċaw li legalitajiet ikun qed jilludi ruħu. U għalhekk jien meta ngħid dan kollu, meta ngħid li ħankunu ibsin kontra min jikser il-liġi, u mbagħad bl-istess konvinzjoni ngħid li se mmur nivvota iva biex inżommu id-dritt il-Gvern Malti tal-lum għada u pitada jekk jħoss ħtieġa, jekk ikun provat xjentifikament ikun jista' jiftaħ din id-deroga.